ħanaddu issa l-qari mill-littra l-Galatin. Littra l-Galatin hija ittra polemika, ittra ta' ġlied. Pawlu għandu kwistjoni li jrid isolvi minħabba tagħlim fals illi kien dieħel fil-knejjes tal-Galazja u jikbulhom din l-ittra u ħanindunaw faċilment li huwa irrabjat minħabba dan it-tagħlim fals illi dawn l-insar kienu qegħdin jilqgħu fosthom li kellu xaqsam mal-Evanġelju u Pawlu jgħidilhom vers 6 niskanta illi jekk malajr qed tabbandunaw lil dak li sejħilkom bil-grazzja ta' Kristu u dduru għal evanġelju differenti li fir-realtà mhu evanġelju ieħor xejn, biss evidentament hemm xi wħud illi qegħdin jiddisturbawkom u jridu jawġu l-evanġelju tal-Kristu. Imam qar jekk aħna jew anġlu mis-sema ixandrilkom evanġelju kontrarju għal dak li xandarnilkom ħajkun misħut. Bħal medna qabel nerġa' ngħid anke issa. Jekk xi ħadd qed ixandrilkom evanġelju kontrarju għal dak li rċevejtu ħajkun misħut. Qabli issa qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tan-nies jew talla. Jew qed nipprova noġob lin-nies. Jekk għadni qed nittanta noġob in-nies, ma kontx inkun il-sir ta' Kristu. Amen. Mela, l-Apostlu Pawlu mar f'dawn il-bliet tal-Galazja u xandrilhom l-Evanġelju u anke f'din l-ittra jibda biex ifakkarhom x'kien pritkalhom illi Ġesu Kristu talu nnifsu għal dnubietna biex jeħlisna minn id-dinja ħażina. Il-Kristjan jafda ruħu f'idejn Ġesu illi jeħlisna mid-dnub u mill-konsegwenzi kollha tiegħu biex hekk jippreżentana bħala poplu safi, poplu aċċettabbli għal Alla u missieru. Faċli illi imbagħad nisimgħu opinjonijiet jew fehmiet oħra u nibdew nwarbu l-Evanġelju. Huwa periklu għalina daqskemm kien ukoll perikolus għal dawn ħutna fil-antik illi Pawlu meta wasalu r-rapport x'kien qed jiġri, ovvjament jieħu azzjoni. Azzjoni billi jibatilhom din l-ittra ħalli jerġa' iġibhom lura għal pedament solidu tal-Evanġelju. It-ton tiegħu jinbidel f'daqqa waħda. Huwa ton ta' skantament, qed jiskanta. Qed jiskanta bihom illi qegħdin jittradixxu l-Evanġelju, qegħdin jitilqu niskanta kif hekk malajr qed tambandunaw il dak li sejħilkom bil-grazzja ta' Kristu u dduru għal evanġelju differenti. Kapaċi nkunu daqshekk fikel aħna daqshekk illi idur ir-rieħ u aħna bħal pennur nibdlu l-fehma tagħna. Hemm din il-ħaġa fina illi ma jmissix tkun għax hekk aħna verament l-Evanġelju huwa l-ankra tas-salvazzjoni tagħna jagħtina ċertu stabbiltà, imma hemm l-istrataġemmi u t-tattika tal-għadu li jipprova ikaxkarna, jipprova jaqlana minn dak il-pedament. U allura Pawlu hawnhekk qiegħed jitnixxef huwa skantat u bir-raġun iċanfarhom. Hemm ħafna affarijiet li aħna nistgħu ngħidu għalkemm ma naqblux fuq dil ħaġa, però nistgħu nibqgħu ngħixu flimkien bħal aħwa, però l-Evanġelju huwa dak li jaqgħadna flimkien u ma nistgħux allura la imbabsu miegħu u laqqas nibdluh. Il-Galatin kienu jinsabu fil-periklu illi ipartu l-Evanġelju tal-Grazzja u dak huwa l-Evanġelju veru illi Alla iffavorina f'ibnu l-maħbub. Li Alla laqana għas sempliċi raġuni illi Ġesu sofra għalina fuq is-salib. Jekk hemm xi raġuni oħra fil-kurturi ta' qalbna illi tgħid imma Alla laqani u ħafirli għax jien iqaf. Mhux għax int. Għax hu. Ġesu huwa l-uniku raġuni illi aħna rikonċiljati ma' Alla. Però il-bniedem dejjem toġbu dil ħaġa li jien x'nista' nagħmel jien,
illi mill-Evanġelju pur tal-grazzja talla impartuh ma' barbuljata ta' affarijiet li aħna naħsbu li huma aċċettabbli għal Alla u għaliex allura m'għandniex nofruhomlu. Barbuljata ta' fidi, ta' opri, ta' merti, ta' ċerimonji, fil-każ tal-Galatin ta' ċirkonċiżjoni, dawn il-Ġudajisti daħlu u bil-mod bdew isma'. Kristu importanti, il-grazzja importanti, imma magħhom irid ikun hemm ukoll iċ-ċirkonċiżjoni li tosservaw id-dieta tal-lut, il-festi tal-lut. Tifhem. Dikket fil-ċirkostanza tagħhom. Illum il-ġurnata l-istess ħaġa qed jiġri. L-istess ħaġa. Il-bida mhux kuntent illi jafda fi Kristu waħdu. Fi Kristu waħdu. Meta nitkellmu dwar il-Vanġelju, rridu nkunu nafu fuq x'qegħdin ngħidu meta nirreferu għall-Vanġelu. Isimgħu, il-Vanġelu huwa l-aħbar ferrieħa illi Alla isalva lil midinbin mid-dnub u allura mill-infern. U jagħmel dan bil-grazzja tiegħu permezz tal-fidi biss fi Kristu Ġesu waħdu. Li huwa l-medjatur wieħed mingħajr opri da parti tagħna. Bil-ħajja perfetta tiegħu, bil-mewta sostituzzjonarja u bil-qawmin vittorjus tiegħu mill-qabar, Ġesu jillibera lil dawk kollha li jafdaw fih mill-kundanna, mill-ħtija u mill-prattika tad-dnub. Tingħatalhom il-maħfra sħiħa u l-ħajja eterna u jitħabbu ma' Alla darba għal dejjem. Hekk illi jsiru persuni li jixtiequ jogħġbu lil sidhom u bl-ispirtu tiegħu jitalmu josservaw il-kmandamenti kollha tiegħu. Taqbel ma dal-Vanġelu għax huwa l-Vanġelu apostoliku. Illi Alla bil-grazzja tiegħu bis-sempliċi imħabba tiegħu lejna jiddikjarana ġusti minħabba ibnu Ġesu. U allura dik bil-maħfra tiegħu allura jintroduċina fis-saltna tiegħu fejn imbagħad bl-ispirtu tiegħu jgħallimna nimxu fil-mandamenti kollha tiegħu. Il-Vanġelu huwa wieħed. M'hemmx 1000 Vanġelu. Meta kont għadni nagħllem il-tfal kienu jdu pjaċir, meta kont noħdulhom it-tafal, intihom blokka tafal kull wieħed u ngħidilhom għamlu bija li tridu. U min kien jagħmel xi ras tal-jumfant, u min kien jagħmel offa, u min kien jagħmel xi torri, qed tifhem. Il-Vanġelu mhuwiex biċċa plastasin illi tista' tgħawwiġha jew iddawwara jew tagħmel bija li trid int. Il-Vanġelu ma tistax teditjah. Alla tawulna bl-isfed fuq l-abjad, ma tistax tissupplementah, ma tistax taġġostah, ma tistax timmodernizzah. Il-Vanġelu l-istorja antika dwar Ġesu Kristu illi tibqa' storja friska u li tot għal bniedem modern, imma ma nistgħux nimmodernizzawh il-Vanġelu. Il-Vanġelu dak li hu jekk jidher ħafif wisq, tippruvax tagħmlu tqil. U jekk jidher tqil wisq, tippruvax tħaffu. Iridu nkunu responsabbli biżżejjed il-Vanġelu nilqawh kif inhu għaliex il-Vanġelu mhux Pawlu vvintaħ. Pawlu irċivih b'rivelazzjoni mis-sema. Alla qallu il-modija tas-salvazzjoni kif inhi dini bil-grazzja t'Alla permezz tal-fidi biss f'Ġesu Kristu. Dak huwa l-Evanġelju rivelat mhuwiex ivvintat mill-bnedmin u għal daqstant aħna rridu nkunu lesti illum il-ġurnata li akkost li nimbagħdu ma' ħadd ieħor u forsi ħadd ieħor ma jifhimniex. Dan huwa l-Evanġelju imxandar mill-Apostli illi aħna m'għandna ebda dritt illi nilagħbu bih. U allura Pawlu qiegħed jisħaq illi l-Vanġelu huwa wieħed biss, jekk Baba smiegħu tkun qed tistieden illi taqa' taħt is-saħta t'Alla. U meta tkun is-saħta t'Alla. Hawnhekk għandna diskors aħrax, vera ewla. U Pawlu darbtejn jgħid jekk imqara aħna jew anġlu mis-sema ixandrilkom Evanġelu kontrarju jew differenti għal dak li xandarnilkom ħajkun misħud. Daqshekk
daqshekk huwa essenzjali. Daqshekk Pawlu lest li jkun polemiku, lest li jiġġieled għax jaf li jekk il-Vanġelu jintilef, il-Knisja tisfaxxa u tiġi fix-xejn. Il-Vanġelu għadat li jidentifika l-Knisja bħala l-Knisja ta' Kristu. U allura jekk Pawlu kien lest li jiġġieled mal-Ġudajisti illi l-abuha ta' Kristjani, ippreżentaw li nfushom bħala Kristjani, però koll messaġġ essenzjalment differenti minn tal-Apostli kif insalvaw. U għara ma taħsbux illi qegħdin nitkellmu dwar affarijiet li ġraw fl-antik imma llum m'għandniex naqsmu magħhom. Evanġeli differenti għaw kemm trid. Kemm trid. Jekk ma tkunx intis fl-Iskrittura, faċilment tibla l-iska satanika u tkun ir-rovina ta' ruħek. U jekk Pawlu kien lest li jkun kontroversjali fi żmienu, jien ma nistax nkun inqas. Jekk hemm forsi xi wħud minnkom matul dan il-kors aħna għaddej minn din l-ittra lill-Galatin. Forsi ngħid ċertu diskors jew nesponi ċertu opinjonijiet folot popolari llum, għadruni. Għax ma nistax inkun inqas dritt milli kien l-Apostlu Pawlu. Per eżempju, fil-katekizmu tal-Knisja Kattolika, nibda biex ngħid li jiena kont u trabbejt Kattoliku u l-Kattoliċi nħobbhom. Sinċerament, u nixtieq illi ikunu aktar imħajrin jaqraw l-Iskrittura personalment ħalli jarfu il-milja ta' rivelazzjoni tagħha. Frattant, forsi ħafna minnhom ma jintebħux illi qegħdin f'komunjoni fejn l-Evanġelju huwa differenti minn dak illi jgħallem l-Apostlu Pawlu u sħabu l-Apostli l-oħra. Fil-katekizmu paragrafu 2068 nisimgħu hekk ara. L-isqfijiet irċivew mingħand il-mulej il-missjoni li jgħallmu l-ġnus kollha u jxandru l-Evanġelu l-ħolqien kollu biex il-bnedmin kollha permezz tal-fidi, il-magħmudija u l-ħarsin tal-kmandamenti jiksbu s-salvazzjoni. Pawlu qed jgħid bil-fidi biss. L-isqfijiet modern qegħdin jgħidu bil-fidi, bil-magħmudija u bil-ħarsien tal-kmandamenti. Forsi għadu kmieni wies u ma tafux it-tagħlim tal-Galatin aktar quddiem kemm Pawlu se jgħid li aħna maħniex ġustifikati bil-opri ma bil-fidi f'Ġesu Kristu u aħna wkoll minna f'Ġesu Kristu biex inkunu ġustifikati bil-fidi fih u mhux bl-opri tal-liġi għax bl-opri tal-liġi ġifieri bil-obbedjenza personali tagħna ħadd ma jkun ġustifikat. Hija ħasra illi komunjoni daqshekk kbira ta' aktar minn biljun ruħ qed jiġu malma konsistentament dal-Evanġelju illi Pawlu hawnhekk jiddikjara saħta fuq. U qed ngħid biex dawk il-Kattoliċi li forsi jisimgħuni tiġihom il-ħajra u l-kurusità. Li jgħidu ħaniċċekkja għaliha nnifsi. U għalhekk nagħti wkoll il-paragrafu n-numru ħalli jiċċekkjaw il-fema kattolika moderna mal-fema tal-Apostlu Pawlu. Luteru fi żmienu jgħid li Pawlu hawnhekk huwa nkorlat bżelu qaddis u arrabjat. Għax intebaħ illi d-dottrina tal-ġustifikazzjoni bil-fidi biss, il-kolonna prinċipali tal-Evanġelju, kienet qed tiġi attakkata bil-ħsieb illi tixxejjen. Il-Vanġelu huwa illi aħna ġustifikati Alla jiddikjarana ġusti u liberi minn kull kundanna. Kif? Bil-fidi biss. Billi ir-ruħ tagħna iddur lejn Kristu u tafda fih fl-opra tas-salib. Mhux x'għamilt jien,
x'għamelu esklusivament. U allura Pawlu hawnhekk huwa skantat b'dan it-tradiment ta' dawn l-insara kif xuħut minnhom għall-inqas xuħut minnhom kienu qegħdin iduru għal evanġelu differenti. Evanġelu differenti li tagħti darek għall-evanġelu apostoliku jfisser qed twarrab lil Alla nnifsu. Għaliex għax Alla tawolna l-evanġelju u kif għadna ma nistgħux nibdluh, ma nistgħux nillapazzawh. Il-Vanġelu huwa dak illi jatina il-ħajja, illi bih Alla jur il-qawwa tiegħu għas-salvazzjoni ta' kull min jemnu. U l-Galatin kienu allura ħatja ta' dan it-tradiment spiritwali. Qed jitilqu mill-grazzja biex minfloka jeżerċitaw ruhom fil-liġi biex minn għalihom bil-liġi jiksbu mertu quddiem Alla. Kienu qegħdin warbu minn Kristu biex jippreżentaw l-isforzi tagħhom quddiem Alla. Xi ħaġa li anke l-ittra lil-Lut jgħidilna qogħdu attenti illi ħadd ma jkun hemm fostkom illi jonqos mill-grazzja tal-Alla. Il-grazzja tal-Alla hija dik li tgħixna. Mhux x'għamilt jien Alla fl-inizjattiva tiegħu. Min-naħa tiegħu, min-natura tagħna, aħna għandna il-ħabta illi nitkaxkru bil-gburija tagħna nfusna. Aħna jien, int u kulħadd għandna fina dak il-kankru illi nsejħu l-gburija. Irridu illi nagħtu is-sem tagħna, irridu illi jidrinna illi kapaċi aħna nfusna. F'Ġeremija 2 vers 13 Alla jilmenta u jgħid illi l-poplu tiegħi ikkommetta ħażen doppju. Għamel ħażen doppju. Abbandonaw lili l-funtana tal-miet ħajjin u ħaffru għalihom nfushom bjar imxaqqin illi ma jżommux ilma. U dik hija n-natura tiegħi. Illi jiena nippreferi illi ħaffer bir u dak il-bir jidirli li ħanixrob minnu meta l-bir fih ħafna konsenturi, ħafna xquq u ma fihx ilma ħlief ħama. Maħniex lesti li nixorbu mill-ilma ġiri tal-ħajja. L-ilma li Ġesu offrih lis-Samaritana u joffrih lilna wkoll kieku kont taf lotja tal-Alla, kont tistaqsi lili u jiena kont natik ilma ħaj. Ilma ħaj. Fil-Kristjaneżmu il-periklu mhuwiex illi il-Vanġelu narmuh il-barra, il-periklu kbir huwa li nawġuh. Illi intuh verżjoni tagħna. John Stott ukoll qal l-ikbar periklu tal-Knisja mhuwiex illi tiċħad il-Vanġelu, imma li tippervertih. Kollha kemm aħna mħajrin matul it-triq, imħajrin illi nisimgħu u nilqgħu Vanġeli oħrajn. Il-Vanġelu tal-legalizmu pereżempju. Tal-legalizmu għandek dan is-set, għandek din il-lista ta' kmandamenti, ordnijiet, regolamenti, jekk tosservhom hemm ċans tajjeb illi salva. Dak huwa Vanġelu fals. Hemm il-Vanġelu fals tal-moraliżmu. Ejx tajjeb, tobot il-ħadd u qabel is-salva. Smajni din? Kemm il-darba. Hemm il-Vanġelu li qed isir kull ma jmur popolari tar-rikkezzi, saħħa u risq. Alla jrid illi jagħmlek sinjur, illi jagħtik is-saħħa, illi jagħtik is-suċċess issa stess. Flok ma il-ħarsa ta' ruħna jerfaħ kienna l-fuq u jgħidilna li għandkom il-ħajja eterna. Komunjoni mal-ħalliq tagħkom għall-eternità. Hemm ukoll il-Vanġelu tas-self-help. Is-self-help. Illi għamel dak li tista', għamel l-almu tiegħek. Ejn lek innifsek u Alla jgħinek. Tifhem, imma tittat is-sem tiegħek. Vanġeli folots kemm trid hemm, kemm trid. Il-moħħ tal-bniedem daqs kemm huwa fabbrika tal-idoli huwa fabbrika wkoll ta' Vanġeli folots. Hemm dal-periklu illi inħadnu
Vanġelu fals. Vanġelu fals bil-fors huwa tawwiġa, bil-fors huwa fals il-għaliex jekk jiena marit u hemm mediċina waħda li tista' tfejjaqni, waħda. Qed tifhem. U xi ħadd jgħidli xi trid dik il-mediċina waħda ma mediċina waħda taf kif jew spiżerja sħiħa ta' mediċini. X'jaqbel li nażel. Il-mediċina waħda li totta għalija. U l-mediċina waħda tajilna Alla n-nifsu. U manna ebda dritt, manna ebda autorità illi impartuwa ma xi ħaġa li hija ineffettiva. Il-ġudajisti bħala għallima foloz illum ħabtu l-fidili jiddisturbaw il-kuxjenza tagħhom, iġelhom jiddubitaw bil-fidi fi Kristu biss ħatasal, ma tarax daqshekk sempliċi. U inti tibda aħjan nisimgħu daħna xajdli. U nibdew ninsew li bil-grazzja intom salvati permezz tal-fidu. Dan mhux minnkom infuskom. Din jgħotja talla. Mhux mill-opri biex ħadd ma jiftaħar. Kemm għandna ħabta illi nagħtu widen għal nies illi forsi bis-sinċertà wkoll. Imma ma jippreżentaw xejn ħlief erq. Pietru wkoll jgħidilna li nqalgħu wkoll profeti foloz fost il-poplu, bħalma wkoll fostkom għadu kun hemm għalliema foloz li se jintroduċu nkiss ereżiji errieda. U vera, matul is-storja tal-Knisja dejjem kien hemm dawn in-nies, Pietru jsejħilhom għalliema foloz illi jippreżentaw toroq alternattivi għal Alla. Meta l-Bibbja tippreżentanna triq waħda illi huwa Ġesu Kristu. J.C. Ryle, l-awtur Anglikan jgħidilna m'hemm ebda dottrina li jeħtieġilna naħsuha aktar mill-dottrina tal-ġustifikazzjoni bil-fidi mingħajr l-emejjel tal-liġi. Spontaw ħafna żbalji matul l-istorja iżda xejn ma jikkompara ma' dan l-iżbal fatali. Isejħu l-iżbal fatali. Jekk inti għandek l-idea li ħassalva għax temmen fi Kristu u għax qed tgħix tajjeb u għax qed tagħti is-sem tiegħek, dak huwa żball fatali li jibgħatek l-infern. Tipprova nkun kemm jista' jkun dirett fi kliemi biex kulħadd jifhimni. Il-Ġudajisti għalmu li aħna ġustifikati bi Kristu. Imma wkoll bl-emejjel tal-liġi. U allura proponew lil-Galatin li isma' mill-liġi ta' Mosè. L-ewwel nett iċ-ċirkonċiżjoni, trid tkun ċirkonċiż, trid issilludi, trid tosserva il-festi tal-Lut, trid tosserva id-dieta tal-Lut u l-viżibilju kmandamenti l-oħra. Pawlu jwieġeb u jgħid Kristu u kwalunkwe ħaġa oħra miegħu ifisser li m'għandek xejn. Kristu u kwalunkwe ħaġa oħra miegħu ifisser li m'għandek xejn. Kristu u xejn miegħu ifisser li għandek kollox. Ħasbu ftit. Tgħidu li din inti vvintajta u qed tesaġera. Pawlu aktar quddiem fil-kapitlu 5 vers 2 jgħidilna ara jien Pawlu ngħidilkom illi jekk tkunu ċirkonċiżi Kristu xejn affattu ma jiswilkom. Nirrawa. Jekk inti tagħmel kwalunkwe ħaġa bil-ħsieb u l-intenzjoni li din hija neċessarja biex jiena nidħol il-ġenna, Kristu ma jswilek xejn. Tista' mhux tgħid li temmen fih, m'għandekx il-Vanġelu veru. Għandek tawwiġa tal-Vanġelju, għandek Vanġelu differenti, però dak il-Vanġelu ma jistax isalvak. U ngħid da bl-akbar responsabilità għaliex dan huwa propjament l-Evanġelju Apostoliku. Spurgeon jgħidilna wkoll illi jekk iżżid mal-Vanġelu opri, sagramenti, ubbidjenza personali, sħubija fi knisja partikolari, tkun naqqast minnu. Jekk taħseb li tista' tejjeb l-Evanġelju, tkun għarraqtu kompletament. Però kemm hawn nies illum li raġunaw trid tkun membru f'din il-knisja partikolari biex tmur il-ġenna,
Il-pożizzjoni kattolika Rumana għal ħafna sekli. Fi żminietna biss bidlet l-opinjoni tagħha illi issa qed tgħid illi anke l-Musulmani jistgħu jsalvaw, il-Hindu kulħadd jista' jsalva, jekk huwa onest miegħu nnifsu u quddiem Alla. Imma storikament dejjem żammet illi jekk ma tkunx membru u bidjenti għal Papa ta' Ruma ma tistax issalva. Tarawa. Sagramenti, kemm hawn nies illi jgħidulek illi l-mamudija hija essenzjali għas-salvazzjoni u mingħajr mamudija ma ssalvax. Ma Pawlu jgħid le. L-istess ħaġa l-ubbidjenza personali. Kemm naħsbu li b'dak li jiena nagħmel il-moralità tiegħi. Traġikament il-pożizzjoni ta' Ruma illum tixbaħ tal-Ġudajisti. Bewet huwa l-istess. Il-Ġudajisti kienu favur iċ-ċirkonċiżjoni, ara xtallem il-Knisja Kattolika dwar il-mamudija. Diġà qalu l-isfijiet ingħatalhom l-inkarigu li xandru l-Evanġelu biex bil-fidi, bil-mamudija u bl-ubbidjenza in-nies jiksbu salvazzjoni. Xi ħaġa qaluha wkoll fil-Konċilju ta' Trento fis-seklu 16. B'risposta għal-riforma protestanta ta' dak iż-żmien jgħidu hekk ara. Jekk xi ħadd jgħid illi l-midneb huwa ġustifikat bil-fidi biss, ħajkun misħud. Jekk xi ħadd jgħid li l-fidi hija jekk xi ħadd jgħid li l-fidi li tiġġustifikana mixejn li konfidenza fil-ħnina divina ħajkun misħud. Attak dirett fuq il-Vanġelu Apostoliku. Issa jiena ngħid Pawlu hawnhekk jippronunzja saħta doppja. Il-Konċilju ta' Trentu ippronunzja xi 120 saħta fuqna l-Evanġeliċi illi inħadnu l-Evanġelu tal-Grazzja tal-Alla. Min li ma saħta ħatibża? Min li waħda? 120 jew is-saħta doppja illi ippronunzja l-Apostolu Pawlu. Daqshekk hija essenzjali illi aħna ninteressaw ruħu ngħidu isma' jiena rid nkun ċertissimu illi l-Evanġelu li nemmen fih u l-Evanġelu li xanda l-Apostolu Pawlu u sħabu l-Apostoli l-oħra. Luteru kull ma għamel dak iż-żmien kien li fakkar lill-Knisja xemnet il-Knisja mill-antik. Ara ma tibelgħux u taħsbu li Luteru vvinta xi ħaġa ġdida. Luteru fakkar lill-Knisja illi dak li qed jiġri llum illi qegħdin tbiegħu is-salvazzjoni bil-flus, bl-indulġenzi, mhuwiex dak li għamlu l-Apostli. Mhuwiex dak li għalmu l-aħjar għalliema mill-antik. Oriġine fil-seklu 4, pereżempju, jgħid li l-ġustifikazzjoni tan-nies ħżiena hija ħidma ta' Alla waħdu u hija maħduma bil-fidi biss, mhux bil-liġi. Bażilju ta' Ċesarija fis-seklu 4 wkoll jgħid dan huwa l-ftaħir perfett u komplut falla. Meta wieħed ma jintrafax maħabba tjiba tiegħu nnifsu. Iżda jaf illi jonqsu dik il-ġustizzja vera u allura huwa ġustifikat bil-fidi biss fi Kristu. Ambrosjastu, awtur ieħor ta' dak iż-żmien, jgħid huma ġustifikati bil-ħlas għax m'għamlu xejn u lanqas taw xi ħaġa bit-pattija. Iżda huma ġustifikati bil-fidi weħida bħala għotja mingħand Alla. Grezostmu, il-famuż predikatur ta' Kostantinopli, jgħid illi qalu illi min jgħid li huwa salvat bil-fidi biss huwa misħud. Iżda Pawlu juri li min jemmen li huwa salvat bil-fidi biss huwa mbierek. Anke fi żmienu kien hemm nies illi qegħdin jattakkaw l-Evanġelju. Imma qal dawk li jemmnu huma salvati bil-fidi biss, dawn huma l-imbierka. Wistin ta' Ippona, smajtu bih kollha kemm intom, jgħid il-grazzja hija mogħtija liberament.
mhux bħala premju għal ħidmietek, iżda bħala qotja. Għax jekk hija premju allura ma tibqax grazzja. Alla ma jdaħħalniex il-ġenna x'għamilna xi ħaġa. Alla jdaħħalna l-ġenna Kristu għamel dak kollu li huwa neċessarju għan-nom tagħna. Għan-nom tagħna. U dinja il-pożizzjoni apostolika. Pawlu fir-Ruman 11 jgħidilna hekk ukoll mela fi żmien preżenti hemm fdal magħżul bi-grazzja, hija l-grazzja tal-Alla li tagħmel differenza. Il-grazzja tal-Alla. Imma jekk bi-grazzja mhix iżed blopri. Altrimenti il-grazzja ma tibqax aktar grazzja. Il-grazzja u l-opri tagħna ma tistax tħallathom flimkien. ċertissimu, il-grazzja tal-Alla mbagħad illi bija għanna l-mafra, dik l-istess grazzja wkoll taħdem fina biex aħna namlu l-opri tajba. Ma bħala nis salvati. X'differenza? Bħala nis salvati. Bħala nies illi ingħatajna qalb ġdida imbagħad iva mbagħad inkunu rridu illi nobduh il-Alla b'qalb grata. Pawlu għandu din il-saħta doppja fuq min jawweġ l-Evanġelju. Dan huwa l-verdett divin. Għalkemm Pawlu huwa imqanqal, huwa emozzjonat, huwa wkoll irrabjat, dak li kitbu b'ispirazzjoni tal-Ispiritu Santu. Wallu dik il-saħta hija l-verdett divin, mhuwiex sempliċement xpakkatura ta' rabja umana. Alla qed joffrilna rimedju wieħed u wieħed biss. Mhux 1000 rimedju fals. 1000 rimedju fals għamilhom miljun. M'għandix nambihom. Għax muħam juru ebda ġid. Imma rimedju wieħed ġenwin daku propju illi għandi bżonn. U allura ir-repetizzjoni ta' din is-saħta illi Pawlu ħallina hawnhekk taċċentwa s-serjetà assoluta. Hija il-kwistjoni tal-Vanġelu hija indispensabbli għas-saħħa ta' ruħna. Hemm Vanġelu wieħed u wieħed biss li salva. Hemm medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin. Hemm sakrifiċċju wieħed illi seħħ fuq il-Kalvarju għal mafra d-nubiet. Id-dem ta' Ġesu Kristu biss inaddafna minn dnubietna. U allura ma nistgħux ngħidu illi r-ruħ tindaf fil-purgatorju jew bi kwalunkwe ħaġa oħra. U narġa' ngħid permettuli illi nkun ċar. Illi ngħid x'inhija l-verità imma wkoll nikxef dik li hija allura illi tawweġ il-verità. Pawlu l-Timotju qallu Alla salvano sejħilna b'sejħa qaddisa mhux skont l-opri tagħna. Mhux għax Alla rana li aħna bravi, jew irridu, jew nixtiequ, jew qegħdin nagħmlu l-almu tagħna. Le mhux skont l-opri tagħna. Iżda skont il-għan u l-grazzja tiegħu stess. Moti għalilna fi Kristu Ġesu qabel il-bidu ta' żmien. Qabel il-bidu ta' żmien. Dal-Vanġelu Apostoliku mhuwiex għat-toma tan-nies mitlufa. In-nies mitlufa meta jisimgħuh jirribellaw kontrih għax jgħidu kif? Ma rid nagħmel xejn? U allura skandlu. Infatti Pawlu jsejjaħlu l-iskandlu tas-salib. L-iskandlu tas-salib. Il-bnedmin jitfixklu. Aħna bnedmin jitfixklu għax jidrilna illi nistgħu inresqu xi ħaġa aċċettabbli quddiem Alla. Pawlu però jgħid qabli issa qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tan-nies jew le? Jew tal-Alla. Pawlu li kien tant strett fl-Evanġelju u ma kienx lest illi jillapazzah jew jirranġaħ għat-toma tan-nies, ma kienx lest jagħmilha dan. Dan huwa li Alla kmandani biex nipriedka u dan ħad ismgħu minn għandi. U allura qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tan-nies, qed nipprova nirbaħ li ħadd ieħor jiġi tabtab li fuq daru jgħidli proset Pawlu. Kull fejn Pawlu x'għandha l-Evanġelju jekk jispiċċa mħaġġar, jew kien jispiċċa majjar, jew kien jispiċċa l-ħabs. Qed tifhem. Il-għaliex huwa Evanġelu illi imur kontra l-gburija tagħna. Alla qed jgħidilna mintom kapaċi tagħmlu xejn biex issalvaw li konfuskom. Imma jien għamilt kollox għalikom. Fi Kristu Ġesu tajtkom dak is-sakrifiċċju illi bih jiena nilqakom qudiemi.
U dan huwa t-test allura ta' ministeru ġenwin. Ministeru ġenwin illi avolja ma joġbokx, imma dan Alla dan ikmandani illi nipriedka u xejn differenti. Il-ġudajisti provaw jinħabbu man-nies. Provaw jillapazzaw il-Vanġelu, għamlu ħaktar għal-widna ta' dak li jkun, għamlu ħaktar ta' palat, inqas xokkanti għal-gburija u man. Il-bniedem meta tgħidlu, ara intu tagħmel din u din biex issalva. Hemm bżonn temmen, hemm bżonn is-sagramenti u hemm bżonn tobdi. Tajjeb. Qed tifhem. Kapaċi nagħmilhom dak l-affarijiet. Però meta tgħidlu m'inti kapaċi tagħmel xejn, inti mejjed fil-ħtijiet u d-nubiet. Mejjed. U Alla fi Kristu Ġesu għajjimna flimkien miegħu u għedna flimkien smewwitin flimkien ma' Kristu Ġesu. Għax bil-grazzja intom salvati. Għammek il-bniedem jirribella. Min jilqgħu dak il-Vanġelu dawk in-nies li huma msejħin minn Alla. Dawk in-nies li Alla l-Ispiritu Qaddis tiegħu jikkonvinċihom illi dan huwa l-Evanġelu l-uniku wieħed illi ta' bilħaq isalvana. Pawlu allura kien determinat illi joġob il-Alla waħdu. U allura irid jipproklama l-Vanġelu u jippreservah fedelment li t-Tessalonikin għallilhom aħna nitkellmu mhux biex noġbu l-bnedmin, iżda lill-Alla li jittestja qlubna. Xi ħaġa jistgħu tagħmlu huwa li titolbu għall predikaturi ta' din il-kongregazzjoni biex Alla jagħtina l-qlubija u jagħtina l-kuraġġ illi avolja nafu li ħanqalgħu il-kritika u ħanqalgħu it-tagħjir inkomplu nippritkaw dak li fiċ-ċar huwa l-Evanġelju dwar Sidna Ġesu Kristu. Li Alla isalvana bil-grazzja tiegħu u tiegħu biss. Jonathan Edwards fatti jgħid li predikaturi infidili, predikaturi li ħsibhom biex jilaqgħu lin-nies u jinoġbu magħhom, predikaturi infidili jippruvaw jinnamraw mad-dinja. Ministri fidili jirsistu biex joġbu lil Alla avolja dan ifisser li d-dinja tirvella kontrihom. Luther kien wieħed minn dawk illi biqlubija kien lest illi jikkonfronta l-imperu Roman Qaddis ta' dak iż-żmien. U jikkonfronta il-Maġisteru tal-Knisja u jgħid illi il-Vanġelu ta' Ġesu huwa tant mobbi b'affarijiet oħra illi għawi ġnieħ għall-aħħar. U sejjaħ għal ritorn għat-tagħlim apostoliku. Jgħid hekk ara. Id-dottrina prinċipali hija din: Alla jgħotti l-midinbin bħala ġusti peress li jafdaw fi Kristu bnu. Din hija l-verità fundamentali. Hija l-prinċep, is-sit, il-ħakkiem, l-imħallef fuq kull tip ta' dottrina oħra. Tippreserva u tiggverna d-dottrini tal-Knisja u tqajjem il-kuxjenza tagħna quddiem Alla u mingħajra id-dinja kollha hija mewt u dlam. Mingħajr l-Evanġelju id-dinja hija mewt u dlam. Allura rridu nibdew minn hawnhekk ara. Rridu nilqgħu dal-Evanġelju. L-Evanġelju li Pawlu jispjegah aktar quddiem illi Alla jiġġustifikana bil-fidi fi Kristu u mhux bl-opri tal-liġi. Rridu nilqgħuh għaliex jotta għalina għaliex jindirizza il-problema maġġura tiegħi. Xi problema għandi fil-ħajja jiena? Għax m'għandix flus biżżejjed? Għax m'għandix is-saħħa li nixtieq li għandi? Għax semmi li trid. Il-problema tagħna hija li aħna midinbin u ħaqna il-kastik minn għand Alla. Dik il-problema ta' ma kif nistgħu neħilsu minn dik il-sitwazzjoni skabruża. Nistgħu neħilsu biss meta il-ħarsa ta' ruħna ndawru għalejn Ġesu u ngħidu hu r-rimedju għar-ruħu. Huwa dak illi bih jiena nasal għand Alla. L-Apostol Pawlu f'waħda mill-pritki tiegħu fl-Atti 13 jgħid għalhekk ħajkun magħruf lilkom l-aħwa illi permezz ta' Ġesu il-maħfra ta' dnubiet hija mnedija lilkom.
permezz ta' Ġesu. Kif tingħata l-maħfra? Bix-xandir tal-kelma. Il-Vanġel huwa pritkat, huwa mwassal u dak li jkun qed jisma' jilqa' dak il-messaġġ, jilqgħu f'qalbu. Permezz ta' Ġesu il-maħfra tad-dubiet hija mnedija lilkom u bih kull min jemmen huwa ġustifikat mill-ħwieġ kollha li minnhom ma stajtux kunu ġustifikati bil-liġi ta' Mosè. Tista' mhux għalilhom tippruvaw tobdu l-liġijiet kollha ta' Mosè, għax qatt ma tistgħu tkunu ġustifikati qudiemu. Għaliex? Għax jekk inti ma tobdix il-liġi kollha perfettament, permanentament, mitnissilti jekk fil-ġuf tommok, sal-aħħar nifsa ħajtek, il-liġi ma bdejtix u allura l-liġi li mhix obduta tisħtek. Ħanaraw f'Galatin 3 issa din. Li kull min ma jkomplix sħiħ fl-opri tal-liġi huwa misħut quddiem Alla. Imma l-barka hija għal dawk illi jilqgħu lil Ġesu bħala ir-rimedju għas-sitwazzjoni tagħhom. Ilqa' l-Evanġelju u ibqa' sħiħ miegħu. Tagħmilx bħal dal-Galatin illi pruvaw marru fis-suq u derilhom li jistgħu ipartuh ma' oġġett ieħor. Kwalunkwe oġġett ieħor huwa fals. Ibqa' marbut mal-Evanġelju Apostoliku. Kolossin 1 Pawlu jgħidilhom intom darba kontu frustieri u edewwa f'moħħkom minħabba l-opri ħżiena tagħkom, immissa Alla irrikonċiljakom. Alla ħabbibkom lura miegħu. Alla laqana fih danu kif fil-ġisem tal-aħnu permezz tal-mewt. Kif minħabba xiex x'ġara biex Alla ħabbibna lura miegħu? Is-salib tal-Kalvarju. Hemm hija il-tweġiba ta' Alla offruta lilna b'xejn, aħna jridu nilqawha bidejn vojta. Bidejn ta' tallaba. Alla rrikonċiljana fil-ġisem tal-aħnu permezz tal-mewt ħalli jippreżentakom qaddisin u bla difett u bla tixlija qudiemu. Jekk ta' bilħaq tissoktaw fil-fidi. Din hija responsabilità li Alla jpoġġi qudiemna illi l-Evanġelju illi huwa t-tama tagħna għal ħajja eterna inżommu sħiħ miegħu. Tpartuh ma' xejn. Tpartuh ma' xejn. Ibqgħu stabbli fih, sodi, fermi, bla ma titħarku lem mit-tama tal-Evanġelju illi smajtu. Aktar quddiem ovvjament se jkollna fejn nimirħu u nkunu aktar aċċertati l-iva. Dan li qed jgħid l-Apostlu Pawlu, illi aħna il-modija għal Alla biex Alla jagħtina merħba fih danu hija permezz ta' ibnu Ġesu. Xejn milli għamilt jiena nersaq biss bidejja vojta idejn ta' tallaba illi nirċievi mingħand Alla lotja b'xejn tal-ħajja eterna. Amen.